Adrian Delia għamilha ċara li jekk ikun elett kap tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit ma jkunx qiegħed jieħu pożizzjoni dwar temi li jqis bħala etiċi u morali. F'artiklu fin-Nazzjon Delia qal li ma jridx li fil-Partit Nazzjonalista iweġġgħu lil xulxin u għalhekk se jitlob li grupp parlamentari jaqbel fuq lista ta' temi li minflok il-Partit jieħu pożizzjoni ta' prinċipju dwarhom ikun hemm free vote. Reċentament kien hemm il-vot dwar l-ugwaljanza fiż-żwieġ u fuq dan id-dritt kien hemm bosta talbiet għal vot ħieles mill-Partit Nazzjonalista. Il-faxxa konservattiva kienet voċifera dwar dan id-dritt, tant illi xi ħadd bħal Edwin Vassallo mar kontra il-web tal-Partit Nazzjonalista u vota kontra. La darba bdiet it-telli għal kap il-kontestanti provaw jużaw il-karrotta tal-free vote mill-ewwel. Krissajt qal li kien jikkunsidra vot ħieles fuq din tal-ugwaljanza fiż-żwieġ filwaqt li issa Adrian Delia qal irid jagħmel lista ta' kwistjonijiet etiċi u morali u fuqhom kollha jiddikjara vot ħieles. Nemmen li dan hu mod ġdid kif immexxu l-Partit Nazzjonalista u nħeġġeġ lil dawk kollha li għandhom vot f'dan il-proċess biex jivvotaw favur dan il-mod ġdid, kiteb Adrian Delia, li dwar dawk li ħafna drabi huma dritt tal-minoranzi indika illi mhux se jieħu pożizzjoni. Dan f'attentat li jikseb l-appoġġ tal-faxxa konservattiva fil-Partit.